Kienet is-sena 1983, eżattament 30 sena ilu. Il-kappillan ta' Ħarsafi kien Fader Majka Ġus. Bħala superjura tal-Mużew tal-Bniet kien hawn Pawlina Żammit. Fuq inizjattiva tal-kappillan, is-superjura Pawla għaqdet grupp ta' tfajliet li kellhom madwar 10 snin biex ikantaw fil-quddiesa tal-praċetta dik is-sena. Il-kappillan stieden lil Tony Patch biex jieħu ħsieb jgħallimhom ikantaw. Dan kien il-bidu tal-kor Sinemakola. Michelle Frendo, illi llum hija membru tal-kor Sinemakola, kienet waħda minn dawk it-tfal illi fl-1983 għamlet l-ewwel tqarbina. Dak iż-żmien tal-ewwel tqarbina kelli biss 6 snin. Ma tantx niftakar min kien kanta fil-quddies jekk kienx kanta l-kor Sinemakola jew le. Jiena dħalt fil-kor xi 5 snin wara, dak iż-żmien id-drawa kienet li tidħol fil-kor wara li tagħmel l-eżami tal-Junior Lyceum u tkun għamilt il-griżma tal-isqof. Marvik kantat fil-quddiesa tal-ewwel tqarbina tal-1983. Staqsejna lil Marvik li taf lil kor mill-qrib biex tgħidilna x'bidliet rat u xi żviluppi prinċipali seħħu fil-kor fit-30 sena li għaddew. Fl-ewwel snin tal-kor l-iktar ħaġa li għamlet effett u li jenet il-kor jiżviluppa kienet l-introduzzjoni tal-vuċijiet adulti. Permezz tal-introduzzjoni tal-vuċi maskili speċjalment, il-kor seta' jagħmel jidħol anke biex ikanta siltiet biktar minn vuċi waħda, sakemm illum inkantaw xogħol kant berba vuċijiet u ta' ċertu livell għoli. Differenza oħra li nara hija fil-varjetà ta' stili li l-kor kanta tul is-snin. Fil-bidu konna iktar fukati fuq il-liturġija. Il-liturġija baqgħet sal-lum għada importanti ħafna fil-attività tal-kor, però inħoss li matul is-snin varjajna fl-istili u fl-attivitajiet. Mod li llum u anke sa dan l-aħħar qed nagħmlu ħafna attivitajiet oħrajn fuq stedina ta' konsilli lokali u organizzazzjonijiet oħra u briħed dan il-kor ħal inizjattiva u tgħallem materjal li huwa iktar like. Beda għaddej żmien, il-kor issaħħaħ u kien lest għall-isfidi l-kbar. L-opportunità tas-sew kbira ingħatat lil-kor fis-sena 1992, 9 snin biss wara l-twaqqif tiegħu. Bit-ħabbrik ta' Angela Żammit u tal-kappillan Fader Victor, il-kor ġie mistieden jagħti 3 kunċerti ġewwa l-Ġermanja, eżattament fil-belt ta' Ulm. Il-kunċerti kienu suċċess kbir. F'żewġ okkażjonijiet differenti oħra, il-kor ġie mistieden ikanta ġewwa Sqallija. Fl-2001 ġewwa Trekastanje u fl-2008 ġewwa Ragalna. Raħal ħelu magħruf bħala tieqa tal-Muntanja Etna. Matul dan iż-żmien kollu ma setax jonqos li l-koristi jinbidlu, uħud jażlu toroq oħra, filwaqt jidħlu membri ġodda. Wasalna għas-sena 2004. Il-kor issa ilu jopera għal 21 sena. Għall-ewwel darba, il-Malta Trade Fairs Corporation torganizza il-Malta Christmas Choir Festival. Nisimgħu lil kor Sinemakola jikkompeti ġewwa n-Naxxar waqt dan il-festival kompetittiv.
jasal il-mument tant mistenni u jitħabbar ir-riżultat. Il-post rebbieħ, l-ewwel post fil-finali tal-First Malta Christmas Choir organizzat mill-Malta Trade Fairs Corporation imur b'applaws sinjuri għal-kor Sine Markula. Żmien għal żmien, bix-xogħol, bl-impenn u bl-inkoraġġiment ta' bosta persuni, il-kor ħassu kapaċi jidħol għal sfidi tas-sew ebsin. F'ħoss dawn l-isfidi, insemmu l-partiċipazzjoni mhux inqas minn 4 edizzjonijiet tal-Malta International Choir Festival. Fl-1995, fl-1997, fl-2003 u fl-2006. Dawn l-isfidi kellhom effett pożittiv fuq il-kor li kull ma jmur beda dejjem jolli l-livell tiegħu. Fi kwalinkwe xenarju, il-momenti diffiċli ma jonqsux. Fost il-momenti l-iktar ebsin kienu meta koristi sħabna għaddew għal-ħajja ta' dejjem. Ugo Buluttiv li sikwit kont issibu jdoq ukoll il-kitarra. Lucien Buzittil, bid-bissima ħelwa tagħha. U Joe Dalli, bniedem li jmittidu għal kull kwalità ta' xogħol, waqt li dejjem lesti jgħid xi ċajta. U 4 xhur ilu tlifna wkoll il-Joan Patch, ċertament mutur f'dak kollu li seħħ fil-kor sa minn mindu twaqqaf. Fl-okkażjoni ta' 30 anniversarju mit-twaqqif tal-kor Sine Markula, illum inselmu lil dawn sħabna u l-memorja tagħhom. Kif wieħed jistenna, dan kollu jitlob impenn qawwi minn ħafna nies. Aleksandra, minn barra li tkanta mas-sezzjoni tal-kontralti, tagħti daqqa titu ukoll fir-rehearsals tal-kor. Normalment meta jkollna biċċa mużika ġdida ta' 4 voċijiet, l-ewwel nitgħallem il-biċċa tiegħi jien sew. Mbagħad niftijem ma' sħabi, il-grupp tal-contraltos, naraw meta nistgħu l-aħjar ġurnata u ħin u nallimilhom naqra kif nistgħu. Mbagħad meta niltaqgħu mal-grupp kollu nkunu nafuha sew, nkunu preparati lesti biex naqdu kollha. Pauline hija waħda mill-pjanisti u organisti li għandu l-kor Sine Markula biex jakkumpanjaw fl-impenji li jkollu. Xi tħejjija u preparamenti jsiru biex jiġi akkumpanjat il-kor fl-impenji li jkollu? L-ewwel nett min ikun se jakkumpanja irid jistudja l-partitura. Imbagħad isiru rehearsals flimkien mal-koristi. F'każ li l-biċċa tkun se tittella fuq l-orgni, iridu jsiru wkoll ir-rehearsals fuq l-orgni. Dan minħabba li l-ewwel ħaġa tidħol il-pedaliera, min ikun se jdoq irid idoq ukoll il-pedaliera u din trid tiġi prattikata, u t-tieni ħaġa irid ikun hemm koordinazzjoni bejn il-koristi u bejn l-organista. F'każ li l-koristi jkunu fuq il-gallerija huwa iktar faċli biex kulħadd jimxi flimkien. Bħala kor, il-liturġija, speċjalment dik f'Ħalsafi, dejjem kienet ċentrali fl-attivitajiet tiegħu. Għalhekk, il-maġġoranza tal-kant li l-kor tgħallem tul iż-żmien kien wieħed reliġjuż u sagru. Ma jistax jonqos is-sem tal-kor f'diversi kunċerti li jsiru fil-Knisja Parrokjali, diversi okkażjonijiet bħalma huma il-milied u l-Għid il-Kbir, imma b'mod speċjali jispikka s-sem fil-festa ta' San Pawl. U fl-aħħar nett, x'hemm maħsub għall-futur?
proġett li ħdimna ħafna fuq u dan is-sajf speċjalment li għadda kienet il-missa jenfa ta' Dr. Paolo Nani li beħsibna ntellaw fil-25 ta' Jannar li ġej. Hija biċċa xogħol maġġuri ta' dan il-kompożitur li għandu rabta qawwija ma' Ħalsafi u mal-Festa ta' San Pawl u ma' dak kollu li huwa Pawlin u ħsibna li ntellawha propri fil-festa tal-konverżjoni ta' San Pawl li ġej. Din kienet ħarsa ħafifa lejn 30 sena ta' ħidma mill-Kor Cinemacola. Ad multos annos Cinemacola.